Fl-aħħar 3 xhur feġġew 4 każi tal-legat abbuż sesswali minn membri tal-kleru, wieħed minnhom fuq minuri. Tgħid dan The Sunday Times of Malta minn intervista mal-Arċisqof Charles Scicluna. L-istess artiklu jsostni li dawn il-każijiet ġodda qed ikunu studjati mill-Kummissjoni għal ħarsien mill-abbuż sesswali u wħud diġà għaddew għand il-Pulizija għall-investigazzjoni. Il-Kummissjoni għal ħarsien mill-abbuż sesswali bdiet ħidmietha fi frar li għadda. Dan wara li fid-29 ta' Novembru il-Knisja ppubblikat proċeduri ġodda għal ħarsien ta' tfal u adulti vulnerabbli u fil-21 ta' Jannar tħabbru l-membri tal-bord fih dan il-Kummissjoni. F'din l-okkażjoni l-Arċisqof Scicluna dak iż-żmien Amministratur Apostoliku kien sostna li mhuwiex il-mument li l-Knisja taħbi jew tibża titkellem. Dan fi żmien meta l-istess Scicluna kien inħatar mill-Papa bħala President tal-Kulleġġ tal-Kongregazzjoni tad-Duttrina tal-Fidi tal-Vatikan. Entità bl-irwol li tinvestiga l-każijiet ta' appell li jagħmlu saċerdoti li jkunu akkużati li mmolestaw minuri.